Palma Alessandra, il-lum kellna aħbar importanti ħafna li se tkompli ti li l-ġurnalizmu u tassew il-raba pilastru tal-poter. Il-lum id-direttiva ekkim sejħa dafni Zlo ġita provata mil-Parlament Ewropew u mil-Kummissjoni Ewropea. Din id-direttiva ti proteġi l-dawk li jipparteċibaw f'affarijiet ta' interess publiku. Speċifikament ti referi għal ġurnalisti li investigaw u jikxfu il kriminalità organizzata, l-abbus tal-poter, il-korruzzjoni, il, il vjolazzjoni ta' drittijiet tal-bnidem u l-estremizmu. Ti rikonoxi li xolom huwa ta' riskju kbir u tisħa li kull ġurnalist għandu jkun jista jeżerċi tal-professjoni tijaw bla biza jew xkil tal-istat. U li l-istat għandu jiproteġjom u jwaqqaf kull tentattiv li sikkitom, Sija jekk is-suġġett ikun ta' natura amministrativa, sija jekk ikun ta' natura kriminali. Id-direttiva ta' mill-lista ta' elementi biex jissalva gwardaw il-libertà tal-ġurnalisti li kull stat għandu jaddotta, fostom li jiproteġjom mill-infamja tal-strategic lawsuits against public participation li aħna nafuwa bħala slaps. Dinija vittoria ta' sew so importanti għal-ġurnalisti tana u tal-Europa kolla u ma nistawx ma nirringrazzjawx il-familja ta' defni, li tan tamlu xoll siwi biex din id-direttiva issir. Nirringrazzjawhom minn qalbna. Din l-aħħar turina li aħna maħniex waħedna fil-ġlieda s-sewwa u għall-ġustizzja u li għawiet oħra li l-en minn xtutna li jaqsmu magħna l-istess ideali, valuri u virtujiet. Fil-pjazza ta' maġembna u dim l-istatwa ta' Regina Vittoria, l-artist verament bravu Austin Camilleri podġa siġġu vojt. Ħafna raw pala bħala simbolu ta' tmim tal-kolonializmu. Iżda huwa ħafna iktar Uwa simbolu ta' kif meta l-autorita ma terfax responsabilta tal-poter li ġivdat dat lila, meta s siġġu li suppost jokkupawx me onesti li jahzbu bis fl-interess ta' poplu, jiġi okkupat minn dawk li lawelan taħħom u għabutom u li jużaw il-poter biex jwetqu l-interessi taħħom meta l-poter ġust u onest jiġi mxekkel. U dan kif jiġi mxekkel? Jekk parlament ma jiffunzjonax kif għandu jiffunzjona, imma jaqdi bizdak il-partit fil-poter ikun min ikun, li jara li għaddi, minna ebda possibilità ta' kontrollu bilanċi, is siġġu ta' demokrazija jibqa vojt. Meta l-esekutif ma jahdimx għall interess tal-poplu, imma jatiħ bis l-loqom biex taparsi parsi ijat jamel ħaġa liħ, waqt li jħalli s sfaċċat jisir kull jom, jissidġu tal-poter ġust jibqa vojt. Meta l-poluzzija minn flok ta' mer xola u ti di kontrolu bilanġ bemila, tibqa idea marbuta f'dak li għandu x-jaqsam mal forum l-oħra tal-poter, is-sidġu tal-demokrazija jibqa vojt. Meta l-qrati ma jitħallewx jamlu xolom fis serenità u l-protezzjoni sħiħa meħtieġa, imma dawk fil-poter jajruwom u jiprovaw jidaxlu f-moħin nis li l-ġustizja man dix bil-kejl ta' skont minint imma ta' differenza ċara bejn it tajjeb u l-ħazin is sidġu tal-poter jibqa vojt. U għalek li aħna l esekuttiv ta' Republika il-ġima l oħra apprezzajna l-kummenti tal-imħallef Lawrence Mintoff li, sem li sematom u malta kolla. Kin diskors li kin inna najdu minn ftit wara l-inqatlet defni. Inna najdu li triti sir ġustizja li l istituzzjonijiet għandom jaġixxu fuq il-provi. Inna najdu li anki wara l-til ta' defni il qarnita ta' Kastilja komplit ti garantisġi l-impunità. Imma mot nitkelmu wahna u mot meta jitkellem imħallef. Alek mill-ewel bdejna azzjoni fil-orti biex infakru l-Avukat Ġenerali Viktoria Butiġieċ u l-Kumissarju tal pulizija Angelo Gaffa li għandhom jgħamlu d li għandu mi li l-kiċ kembri tal lita informazzjoni li l-Jurgen Fenek dwar l-investigazzjoni f'dak li l-lum u akkużat li għamel. Jekk li stat ikompli jala għajneħ għal-kriminali fil-politika, ikompli jgarantixi l-impunita l-kriminali li ħakmuna. Aħna rridu naraw li s-sidġu tal-poter jiffunzjona kif suppost u mux jiġi mfarrak għaxek jaqbel l-ftit. Meta Prim-Ministru jiġi għajdinna wara diskors daqseg sabieħ tal-President Mirjam Spiteri Debono li rraba poter li stampa hilsa, li l-lum huwa garanzija ta' pajjiż demokratiku għandu jkollu i checks and balances, allura dan ifisser li Roberta Bela għadu ma femx sew xini id-demokrazija. Stampa hilsa jistess ti garantixi dawn il-kontrolli u l-bilanċi jisiru. Billi takkuza publikament dawk li wetu il-erq u il-ħazen jiġifiri il-korrotti. Il-ġurnalista Daphne Caruana Galizia ġiet maqtula għalix fi kienet l-unika wahda li bil-pinna taħħa i-provat ti-konfronta l-poter bil-responsabilta -interessi l, jirfa, l interessi u l-ħtiġijiet tal-poplu li l-poter ma kienx jgħat jerfa biex jħares l-interessi tal-ftit. Illum għanna ġurnalisti oħra li edin jaħmdmu biex ikomplu jimxu f'dan it tri u jkomplu f'dan ix u jembżon li aħna Nirringrazzjawhom imma kor inħarsu u ninsistu fuq il-protezzjoni tagħhom. Sur Prim Ministru, intu tħares lejn dak is-siġġu vojt. Aħseb li l-fatt li tokkupa -ok s-siġġu tal-poter ifisser ukoll li terfa responsabilta ta' governanza tajba. Anki meta dint fisser li titwarra b'dawk li edin xeklu per mezz tal-ħazen, il-gideb u l-erq taħħom. U mux tiġi tajċi ċuċati bħal naħfru li l-korrotti jek jitolbu maħfra. Meta dawn ġew eletti mill-poplu biex iservu l-interessi tal-poplu u mhux biex jitħanżru. Tpoġġi fis-siġġu tal-poter ifisser li taħseb fil-bżonnijiet tal-Maltin u għawċin kollha u mux ta' erba pampaluni li butom diġa sa jinfaqa bil flus maħmuġa li komplew jakkumlaw u li jipretendu li taqdi li, li l ombis as kapitu tal-pija tal-poplu. Li stesnis li kerħu li l-pajizna u li għamluħ ġungla ta' bini blagost u li kuljum jinvadu il-ftit siti naturali li baħanna. Tpogġi fis tal-poter, ifisser u kol li taħdem b-serjeta kbira biex taħmel mill-laħjar biex ti garantisġi il-kondizjoniet neċessari biex il-ġustizja jissir minajr xkil. U mux ti kritika l-dawk li l-ġustizja vera edin ed jatwa minajr ma jħarsu li ħadd. Tpoġġi fis siċu tal-poter ifisser li l-konklużjonijiet tal-inkjesta publika tamel hiltek kolla biex jiġu mwetqa u id iddaħħal rasek fir-ramel isu dan ix-xogħol qatt ma sar. Tpoġġi fis tal poter ifisser, li turi hiltek bħala bniedem li l-poter jafjużaħ għal poplu kollu minna rasla jew preferenzi u mux t'ijat nis inkompetenti f'pożizzjonijiet li jitolbu ħila u kompetenza biex jitmexxew fl-interess ta' kull wieħed u waħda minna ikun min ikun u mhux bil-pjaċiri u bil-qadi fis fissiċu tal-poteri fisser, terfa l-responsabilita' u taħdem biex dawk li jaslu d-disprati fuq shtutna, mux t lura l-ura l-bahar, imma tamel pian ta' integrazzjoni għal-jom u titallem mill izbalji ta' pajizi oħra minn flok t l istess zbalji ġo pajizek. T-podġi tal-poteri fisser, li t-dedika li l nifsek, bruħek u bġismek għal pajizek, u jkollok vizjoni ta' fittula liħ, u mux wahda ta' snin minn elezzjoni għall oħra biex anki wara li tispicċa jint, biex anki wara li tispicċa jint, din il-vizjoni tista' tkompli titwetta u tkaktar ġit, dejjem, aktar ġit għal-Maltin u l-Awċin kolla. Għamelek u tkun den ta' dakissiġu li tpoġġi fiħ, imma triq għada tas sew twila. U għahna mux senħallu, la' lilek u la' dawk li provaw iċeklu lilek u l-Malta t-għana fuq it-triq tas sewwa li wetqu l-iskopijiet tagħhom. Aħna hawn qegħdin u hawn se niqbu biex naraw li l-pajjiż jitjieb. Nirringrazzja lill-avukati tagħna li jaħdmu għalina b'xejn, speċjalment li Jason Azzopardi li jgħataw li tatant għalina adem tantalina. Unir-ingrazja iktar u iktar mill-qalb l-Roberta Quilina. A xol siwit li wetta tull l-istoria ta' Republika. U li għadu jwetta fiħdan Republika dwar il-kawzi li għanna il u dim il-rati fil-ġlida tħana kontra l-er u għal-ġustizja. Pass wara pass edin nimxu ud u dim f'din il-ġlida u rebħit tħana fil-rati jimlewna bitċertetza li fl-axħar il verità toħroġ kolla kemmi u l-ġustizja jissir. Pala l-President il il-ġdijt, jina determinata l-inkompli fl-imkien ma sħabi kolla tal-esekutif u ma kom kolla li xar wara xar tinaqdu u dawk kolla li juruna s-sapport taħħom li san kompli nidġile tas-sewa biex namlu minn Malta u għawdex il-pajis li nishtiq u fih fejn il-kelma korruzzjoni ma jkunem lebda bżon li nibqaw nużawa.